صنزو للشمس Alla tagħna, isma tagħna, issejna. Nimmeditaw u naħsbu flimkien fuq il-misteri tat-tbatija x'tasidna Ġesu meta sidna Ġesu talab fil-ġnien taż-żebbuġ u wereq l-għaraq tad-demm. Ġesu ġie f'dejn id-dixxiti u kienu reqdin u qal lil Pietru ma flaħtux tisru sija waħda miegħi. Isru u jitolbu biex ma tidħlux fit-tiġrid. L-ispirtu mħeġġeġ imma l-ġisem dajjef. Reġa' dbiet ftit minnhom u talab hekk. Missier, jekk jista' jkun biet minni dan il-kalċi, imma mhux kif irrid jien, iżda kif trid int. Ave Maria, grazie. Tqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid kif is-semek dan fl-art. Slimalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slimalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slimalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slimalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif inbidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen.